Min jaf kemm il-darba xi ħadd fuq ix-xogħol għad-darhomlu minn fuqek? Min jaf kemm il-darba xtaqtejt lil xi ħaġa imma xorta iva ħarġet? Min jaf kemm il-darba xtaqtejt xi ħaġa lil xi ħadd imma bqajt tieħuha fik? Min jaf kemm il-darba tkellimt imma ħadd ma takasek? Min jaf kemm il-darba spiċċajt jieħdu minn għandek u meta jkollok bżonn int ma sibt lil ħadd? Min jaf kemm il-darba kellmek xi ħadd u wara spiċċajt tinkel għax ma ftaħx ħalqek? Tista' ssib soluzzjoni. Tista' tkun assertiv. Li tkun assertiv ifisser li ssir persuna tħobb lilek innifsek. Li dak li għandek tgħid, tgħidu. Tkun persuna li taf tgħid le. Tkun persuna li titlob rispett għax int tirrispetta lilek innifsek. Mediacoop torganizza kors għalik. Kif tkun assertiv? Ċemplinna 9947-8481. Jew ibatilna email info@mediacoop.coop. Untuk aktar informazzjoni. Dan il-kors tafu lilek innifsek.